telqu bdieqa kbira minn Ġerusalemm, imxew lejn Emmaus. Ix-xemx kienet nieżla, qalbhom maqtuwa, kemm tkellmu fuq dak li kien ġara. Qalbhom kienet sewda b'nuqqas ta' fidi u b'nuqqas ta' tama. Imma propju f'dik il-mixja lejn Emmaus jiltaqgħu mal-mulej Ġesu li juri lilu nnifsu lilhom u jimlilhom qalbhom bil-ferħ. Insellmilkom u nistedinkom għal 282 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu juri lilu nnifsu lil dawn iż-żewġ dixxipli li għall-ewwel ma jarfuhx minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Qatt setgħu jemmnu li dak Ġesu illi tant kienu qiegħdu t-tama tagħhom fih kellu verament iqum minn bejn l-imwiet. U juri lilu nnifsu lilhom u l-aktar ħaġa illi timpressjonani huwa l-fatt illi Ġesu ma jimponix ruħu b'saħħa u b'vjolenza fuqhom, imma ftit jidħol fid-dialogu tagħhom, fid-diskors li kienu qegħdin jagħmlu, u f'mument preċiż jispjegalhom ukoll huma mexjin lejn Emmaus dak kollu li kien inkiteb fuqu il-Messija li kellu jbati fil-Kotba Mqazza f'Mosè u l-Profeti. Meta jarfuh wara l-qsim tal-ħobs kellhom jgħidu ma kienitx imkebsa qalbna u għaw jispjegalna l-Iskrittura fit-triq, diġà fit-triq anki jekk ma jarfuhx qalbhom titkebbes. Diġà jirċievu id-don tal-preżenza ta' Kristu irxoxt, id-don tal-Ispiritu Santu li verament ħeġġeġ il-qalb tagħhom. Ma jimponix ruħu, jagħmel ta' bir-ruħu li se jibqa' sejjer. Jistednuh, kien saħħarhom, kien ħeġġilhom qalbhom u bil-qiegħda magħhom mal-mejda huwa jaqsam il-ħobs jarfuh. Dak il-mument jarfuh u jgħid minn quddiem għajnejhom. Kienu għarfuh f'dak il-ġest tant sempliċi li min jaf kemm il-darba Ġesu kien għamel waqt il-ministeru pubbliku tiegħu. Fil-qsim tal-ħobs jarfuh u jarfu illi dak l-istranġier li mexa magħhom fit-triq u li qagħad bil-qiegħda magħhom mal-mejda kien Ġesu irxoxt. Tsunami ta' ferħ, splużjoni, tant illi minkejja dlam jerġgħu lura Ġerusalemme biex jaqsmu il-ferħ tal-esperjenza tagħhom ta' Kristu rxoxt mad-dixxipli l-oħra li anki huma jixandrulhom il-mulej qam tassew u der lil xmon. F'kull qudiesa ngħixu din l-esperjenza. Ġesu ma jimponix fuqna, imma jistedinna biex narfuh fil-qsim tal-kelma u fil-qsim tal-ħobs kull nhar ta' ħadd f'jum il-mulej. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.